Il-Kummissjoni Elettorali rċeviet in-nomina tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia biex ikun kandidat għat-tmexxija tal-Partit. In-nomina ngħatat l-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenek bl-uffiċjali tal-Kummissjoni verifikawha qabel ma ġiet ikkonfermata bħala waħda valida. Il-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali informa lil Adrian Delia li l-Kummissjoni laqat in-nomina tiegħu u li ġi uffiċjalment iddikjarat bħala kandidat fl-elezzjoni għall-Kap tal-Partit Nazzjonalista li se ssir fit-3 ta' Ottubru. Fl-ewwel kummenti tiegħu, Adrian Delia appella lit-tesserati biex jipparteċipaw f'dan il-proċess ħalli jsaħħu l-messaġġ favur id-demokrazija kif dejjem hemm il-Partit Nazzjonalista. Għandna proċess fejn in-numru tat-tesserati fih innifsu hija xhieda ta' kif taħdem id-demokrazija mhux biss pajjiżna ma' fil-Partit Nazzjonalista. Qed nitkellmu fuq minn 20,000 persuna illi jekk jaġġornaw irwieħhom ikollhom id-dritt illi jvotaw. Appell ċkejken illi t-tessarati kollha illi għandhom il-possibilità illi jaġġornaw il-pożizzjoni tagħhom. Jagħmlu hekk, biċċa kbira diġà għamlu hekk, ħalli verament dak l-att kuraġġuż li l-partit tagħna l-ewwel darba fl-istorja Maltija għamel 3 snin ilu illi jagħti l-għażla dwar min ħajkun il-kap tal-partit f'idejn it-tesserati u allura mhux dawk in-numri limitat li kien ikun naqabel imma l-iktar firxa wiesa' possibbli jużawh huwa dritt li jażlu t-tesserati tagħna lil min jixtiequ huma li jmexxi l-partit tagħna. Ipparteċipaw f'dan l-eżerċizzju tad-demokrazija ħalli ssostnu illi il-vot tat-tesserat huwa l-vot illi qed jara l-fatur tal-partit tagħna u eventwalment tal-pajjiż ukoll. Adrian Delia kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo. Sa dan it-tant fid-daħla tad-Dar Ċentrali, Adrian Delia nieda l-kampanja tiegħu għal din l-elezzjoni bit-tema Għaqda b'lealtà u għad messaġġ tal-okkażjoni u qal li jrid politika li taqgħad u oppożizzjoni dejjem aktar propożittiva filwaqt li l-kultura ta' tribujiet trid tieqaf darba għal dejjem. Qed nagħmlu l-politika biex naqdu lin-nies. Il-messaġġ irid ikun li fil-politika qegħdin hawn biex ngħinu lil kulħadd, il-kull min għandu bżonn. Irridu ninfatmu, ninqataw darba għal dejjem mill-politika tribali. Il-politika ma tintrebaħx minn jgħajjar l-iktar, minn juri li hu iktar ħafna ma da jew mal ieħor u jżeblaħ imma li nħabtu l-idejat, niddibattu, inwaslu l-proposti tagħna. Adrian Delia elenka l-ħidma li saret fl-aħħar 3 snin fosthom biex il-finanzi tal-partit u tal-kumpaniji kummerċjali jsiru aktar sostenibbli kif ukoll it-twaqqif tal-clusters biex il-politika titwessa aktar u ma taqafx biss mal-membri parlamentari. Fakkar kif taħt it-tmexxija tiegħu ġie aġġornat l-istatut tal-partit li sar blan li l-partit jersaq dejjem aktar qrib in-nies. U appella wkoll biex il-mezzi soċjali ma jibqgħux jintużaw għall-attakki iżda biex naraw li l-partit u l-pajjiż ikomplu mexjin il-quddiem. Adrian Delia fakkar kif fil-ġimgħat li ġejjin mistennija jkunu approvati 22 kandidat ġdid. Bil-partit għandu l-mira li dan l-ammont jirdoppja sal-aħħar tas-sena. Qal li l-proċess ta' due diligence li sar għall-elezzjoni ta' kap tal-partit għandu jsir għall-kandidati kollha li minnaħa tagħhom għandhom jikkommettu ruhom li jagħmluhom visits matul il-leġislatura kollha biex iżidu l-kuntatt man-nies. Adrian Delia kompla li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minnu u l-uniku partit fl-Unjoni Ewropea li mill-Oppożizzjoni joħroġ dokumenti ta' qabel il-budget bi proposti u mhux bi kritika. Qal li hu sodisfatt li matul il-perjodu tal-pandemija il-Gvern ta' Roberta Belaħa ħafna mill-proposti preżentati mill-Partit Nazzjonalista għalkemm għad fadal ħafna aktar xi jsir. Hawn u ressa aktar proposti fosthom li l-pagi jiżdiedu b'200 euro li l-kontijiet tad-dawl jitnaqsu bin-nofs u li l-Gvern irot lura dak li seraq mit-taxxi tal-poplu. U jett li l-Gvern ġdid Nazzjonalista iwettaq proġetti fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna fost l-oħrajn biex jara li tkun miġġielda u meluba il-problema tal-arar. Adrian Delia qal li għawdex intesal kollox minn dan il-Gvern fil-waqt li l-korruzzjoni saret l-ordni tal-ġurnata. U għal dan irid jwieġeb il-Prim Ministru Robert Abela li hu kompliċi għax mwaqafx il-korruzzjoni li ħakmet il-Gvern tiegħu.